l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Gvern qed jipproponi emendi fil-liġi bilan l-istudenti mill-MCAS bl-istess kwalifika u livell f'baċellerat f'social work bħal tal-Università jingħataw il-warrant biex jaħdmu f'dan il-qasam ukoll. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon fejn tqal li dawn l-emendi issa jinsabu fi stadju Kumitat Parlamentari wara li l-erba' tlesta it-tieni qari fil-Parlament. Dan huwa xogħol importanti, huwa xogħol bżonn jums, xogħol li huwa ta' ċertu pis ukoll għal min jagħmlu. Hawnhekk x'qegħdin nagħmlu l-emenda effettivament tfisser li ħanibdew nirrikonoxxu wkoll fil-liġi BA Honours fis-social work anke li toħroġ mill-MCAS. Flimkien ma' dik illi ħanibqgħu nirrikonoxxu ovvjament fil-konfront tal-Università Malta mhux se jinbidel assolutament xejn. Hawnhekk intqal ukoll kif din l-emenda se twessa' it-toroq biex wieħed isir ħaddiem fil-qasam soċjali ġie spjegat ukoll kif l-isfida tan-nuqqas ta' ħaddiema soċjali mhix biss f'pajjiżna iżda anke madwar l-Ewropa. Fl-opinjoni tiegħi l-emenda fil-liġi ħad tifraħ aktar il-bibien biex ikollhom iktar studenti li jiġu atterati għas-social work u hekk naħseb li ikkun l-attrazzjoni ta' dawn l-studenti li jagħmel tajb għan-nuqqas li hawn fil-pajjiż.